Ġiet organizzata 13 il-ċeremonja tal-Premju Nazzjonali għall-Volontarjat sabiex jingħataw rikonoxximent persuni waqdiet li jiddistingwu ruhom fis-settur fejn bil-kontribuzzjonijiet tagħhom huma jagħmlu soċjetà aħjar. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-Ministru responsabbli mill-volontarjat. L-avveniment kien marbut mal-Jum Internazzjonali tal-Volontarjat li matula ġew imħabbra u ppreżentati 6 premjiet. Fost dawn hemm Tony Samut mid-Dar ta' Providenza li rebaħ il-Premju Nazzjonali Voluntir tas-Sena. Dan huwa unur kbir għalija li qed nirrappreżenta anke l-volontira kollha. Nixtieq li l-ewwel nies ngħid grazzi lill-volontira kollha, lid-Dar tal-Provvidenza, lill-familja tiegħi u lill-ħbieb tiegħi tas-sapport kontinwu li tawni u nħeġġeġ biex lin-nies isibu ċans biex jgħinu fil-volontarjat tagħhom ħalli jafu xi tfisser din il-biċċa tax-xogħol. Il-Ministru Farrugia saħħet l-importanza ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-volontarjat. Hija qalet li l-volontarjat huwa pilastru essenzjali għas-soċjetà li jsaħħaħ il-kuntatti bejn il-persuni, jgħin lil vulnerabbli u jaspira tama fostna l-koli. Il-Chairperson tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Gertrude Buttigieg qalet li l-Jum Internazzjonali tal-Voluntier huwa opportunità biex niċċelebraw il-ħidma ta' eluf ta' volontiera.